Matul il-pandemija, 53% tal-persuni li kienu jabbużaw mid-droga m'għamlux użu mid-droga. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar bejn Marzu u Mejju li għadda mill-Aġenzija Setqa fost 180 persuna li gawdu mis-servizzi ta' din l-Aġenzija. Barra minn hekk, dan l-istudju sab kif 16% mill-180 parteċipant stqarraw li nefqu aktar flus fi droga. Xi ħaġa oħra li notajna wkoll li 16% mill-parteċipanti għallulna stqarru li nefqu iktar flus fejn tidħol l-użu ta' droga. Filwaqt li s-supply, il-feedback li kellna li s-supply hemm barra baqgħet l-istess anke tul il-pandemija, ġifieri ma kienx hemm tibdil minn fejn sfortunatament sabu biex jagħmlu l-użu mill-sustanzi. Id-direttur tas-Setqa għalmana kif dan l-istudju sabu kif tit mill-parteċipanti għamlu użu minn tip ta' drogi li qabel ma kinux jagħmlu użu minnhom. Fost id-drogi li semmow kienu drogi eroina u kokaina. Xerri għalmana kif kien hemm żieda fl-għajnuna mant l-Aġenzija Setqa tul April u nofs ix-xahar ta' Mejju. Filwaqt li f'Marzu rajna tnaqqis fin-nies li rikorrew għall-għajnuna tagħna, però mbagħad bejn April u nofs Mejju kellna l fuq minn 100 rikjesta ġdida għall-għajnuna ta' servizzi tagħna ġewwa Setqa.